Hello t-far, il-lum s-san ullkom għal-attivita' mimlija divertiment, lob u ħafna informazzjoni dwar l-aktar organu importanti fil ġisimna Tistaw taħsbu xinu? Bravi, il-moħħ. Kontu taħfu li meta moħkom kien jiżen zenzbis 400 gramma. Gramma? dak huwa ekvivalenti għal filkun Nutella. U kontu ta' fu li sakem tikbru, il moħħ jibqa jikber bi 3 grammi kull sena. Dak kif li meta jkunu daqs il-mama jew il-papa, il moħħ ikun sar jizen 1300 gramma. Din id-darba l moħħ se jkun jizen daqs 3 blalen tal-futbol. Mela l-almoħ jikber tant. Semli iżommu f'postu. Il-moħ huwa organu prezzjuż, allura għandu bżon fortezza ħalli t protegġieħ Jekk immissu rasna ma l-moħna, minn flok nħossu saħħaza jib saħafna. Il-kranju. Bejju l-kranju u l-moħ teġesti maħra zaħira dwarm mimlija btib ta' ilma cyber cyberfibrosis fluid. Solu huwa li jienruħu ta' motam mħadda l-moħ. sej naftura il-moħ jibqa jahdem jisumad ġarasej. sej. Jekk inkunu siftit kurjusi unħarsu il-ġowa mill kranju inżibu l-moħ għandu asma fin-nofs din il-qasma taqsam il-moħ fit tnejn il-right brain u l-left brain. Naħseb meta int ke kemint s-ras. ikunu Ik għet jirreferu għal-fat li wieħed mid dawn it tnejn musek jaħdem, -ah jekk niżlu aktar fid dettal insibu s naħat tal-moħ. Ye Jerdlu jinqasmu erba partijiet. Il-frontal lobe, Uddim, il sfer, il fuq il ta' uddim, il-temporal lob fuq il-naħat il-parser lob man il fuq, u il l lob min naħat l-isfer. Tink wet għan għamilikum aktar fatli. li, il-moħ pala uffiċu zaħir. immaġinaw u kol munċel karti li jidru jippoġo fil-ksasina li jom. L-erba lob si s semmejna u dawn il-ksasin, Tiftakru meta tkun u studijajt u għal-sittessi u eżami tal-iskola Mosla l darba l kunu u u moħkom ikun isu passatu. L-informazzjoni donna ma tkun stritto għodf postaf fil-moħ, nej talija, t-larat li kemm il-darba, il-franterlob ija dik il-parti tal-moħ responsabli mil memoja Jġifiri, meta ma tkun tiftakru, taptu t-nejn fuq fuq moħkom forsi jirza fuq tiju u jkompli jgħamil solu. Għaw minnkom kom jħob il mużika għaw nek? Mela ħana jirkom din. il lob ija dik il-parti tal-moħ li t-proċessa l-ħsejjes inkluż il mużika Iġeferi, meta tkun kunu d-dokku s-instrument jow tismaw si diska favorita taħkom. Dik il-parti tkun għaddeja għazdan bil sol għaw min lil dawn dawn il karatri jipprezentaw ħames emozjonijiet importanti il-ferħ, il-niket, il-rabja, l-ismerija u l-biza. Dawn l-emozjonijiet għurri ħassu għom sidarba fħajietkom imma min fej taħsbu li Solfran trilob teżisti -te parti li teħseja l-migdala. Kemi kelma strambaus? Anka l-emozjoniettana jafu jkunu strambi, se jkunu tant, għasmus mus darba li għazduna. Meta jidżri ek, ftakru l-migdala tkun naqa overloaded, bissol u jkollna bżon nekkalmaw ftit l lob ando nee. part do agadeyma, nice l lob għandu jaqsa ma zowġ importanti. l għajnejn Kull ħaza li naraw bajnejna tib għaddeja fil-kullu turi tal moħna sa tasal għan wara. Din ija waħda mill aktar partijiet odma tal moħ. Tant kem għadima li anka nis priostori kellom din il-parti tal-moħ li żviluppata din il-parti jaff tkun kem xej problematika. Għalix il moħħ mus dejjem dakli dak li ikunet jara blajnej? Sintom taraw għawnek. fil verità jem zoċ għazlit, jew taraw il-profil ta' żewġ u txuħ bojot iħarxu lejissu il taraw forma ta' hourglass soda konfuzzjoni juss. Dan l-eżempju juri kif kull moħ huwa uniku u kull moħ jara affarijiet mod differenti. Għalek u importanti li ndunaw kem aħna unici u kem u sabiħ li naħnu ma l-sin. Għara s-potenzjal għanna meta nintaqu. Issa tejduli, imma dawn il-funzjonijiet kolla tal-moħ kif jaħdmu ma' surxin? Ir-risposta il hija il-parent l lob Solo u li jaħdem dan is sensi kolla ma' surxin. Eżat pal meta tamel si soppa u tafet l-ingredienti kolla ma' sursin. Musta se jinsaf nofsta tal-moħ din l-informazzjoni kolla kiku kifħa il-ħaqmaħa miskin imma biex kompli il-moq ma em, għalis minn barra l-moq il-kbir jieġistu kol moħ zaħir fil-naħa ta' għara li jissejja it-serebellum. Għala varja u għazaj, tejt saħandu għas minajru ma tkunstista tista t solu u li metta tkunu il-bandli jew tilabu l-futbol Jo, jistajsen versu l-realti, bez kuhunu ftejt moderni, dan iku bżon għal bilans u tevitaw aksidenti, kif u kol fir tal-movimenti. Iġi firi, jekk għanna si zvetta maħħa il rebellum teċ kemmi kollu sol? Kif testaw taraw il-moħ u għafferni interessanti? biss biss huwa aqwa minn kwalunkwe kompjuter li sissa ikolna, tantu ek li l-enerġija li jiproduċ il-moħ ija bizzejed biss tis l-bozza. U jek ti du li moħkom ikompli jiproduċ l-enerġija, tif u għatta għatmu jidġifiri, tif u tistudjaw, tamlu eżerċizju u tejn li l-ħattijħor moħkom għandu l-kapacità li jagħmel ħafna. Nirraġġrazzjakom tal-li kontu magħna llum. Tgħid kemm ħadd pjaċir bikom min hawnhekk dirkom grazzi. U wara kollox forsi għal nerdu nintaqgħu l-università Fejt kun studjajtu il moħħ intom ukoll il-futur fidejkom. Ciao, ċaw.